Grupp ta' ħbieb, Zeffina u tifla ta' 5 snin. 28 sena ilu ġew hawnhekk biex iqattaw ġurnata flimkien. Iżda min qatt kellu jgħidilhom illi fid-destin ta' tnejn minnhom, Evan Ċantar u Priscilla Dimek, kien hemm miktub illi dakinhar kienu se ħallu ħajjithom hawnhekk warajja f'Selmun. L-ewwel ta' Marzu 1997. Evan Ċantar u l-grupp ta' Zeffina tiegħu li fil-passat ħadu sem ukoll f'diversi produzzjonijiet ta' dan l-istazzjon iltaqgħu flimkien sabiex imorru passiġġata f'Selmun. Iżda sfortunatament li ma kienx jaf Evan u li hu flimkien ma' Priscilla Dimek, tfajla ta' 15-il sena, ma kienu se jerġgħu jmorru lura d-dar qawwijun sħaħ. Wan News iltaqa' ma' Svetlana Dimek oħt Priscilla fejn staqsejniha dwar oħta. Ġifieri moħħti kont ħafna close jien. Kienet ferħija ħafna. ħafna kienu jħobbu għan-nies. Qalba tajba kienet ħafna qalba tajba. Għax qed tgħidli Żviet issa kif naħdem tgħidx kemm nixxilu ħwejjeġ it-tifel tiegħi. Bess kienet għad għandu sentej biss. Ġifieri niftakar dal-kliem isna qed tgħidhom illum. Jaqaltilna li dakinhar kienet ċemplet lill-oħta li donnu kienet qiegħda tħoss li ser jinqala xi saram. ċempil tila qed tieħu pjaċir sabiħa jiena. Qalt li imma insomma qalt ta' x'in tagħmel? Qalt li qed nikol mandolina. Għattila kull mela tajjena tix tistordi jiena. Qalt li leta qalt li biex qed tinżilli tajba din mandolina, isa ħasset li kien ħajġri xi ħaġa. Staqsejna lil Svetlana x'kien eżattament ġara dakinhar kif bdiet il-ġurnata u kif sfortunatament spiċċat fi traċedja. Svetlana qaltilna li missierhom ma xtaqx li joħta tmur għal dan il-ħajk. Iżdija kienet qamet kmieni filgħodu, rikbet fil-karozza ma' Evan u marret xorta waħda. Qed jieħdu ritratti u l-baħar kien kalm. Sewwa, u f'daqqa waħda huma kienu Selmun isfel fuq it-tafal. Sewwa. Issa malli il-temp inbidel f'daqqa waħda, sewwa, ġiet mewġa lihom u ħadithom kollha l-baħar. U mbagħad oħti baqa' ġol baħar u Evan Ċantar qabeż għall-oħti biex isalva imma qabeż u ħabat ma' blata u miet. Hija spjegatilna kif magħhom kien hemm ukoll bint Evan li dak iż-żmien kienet kellha 3 snin iżda rnexxielha ssalva ħajjitha flimkien mal-oħrajn li salvaw. Priscilla bdew jgħidula biex titla' imma sfortunatament baqgħet tissiret man-nifs. U mietet fil-helikopter mietet. Qas mietet fil-baħar, mietet fil-helikopter huma u sejrin biha. Svetlana qaltilna li hija kienet qiegħda tagħmel ix-xogħol tad-dar fil-kċina meta ħadet l-aħbar li oħta kienet ġiet nieqsa. Tieħu xokk dak il-ħin li tisma' xina fil-li qed nismagħha fuq l-aħbarijiet imma mhux ma kontx naf li joħti għax qal Debbo minflok Dimek. So diġà jiena rreġġexxajt ħabba dik it-tfajla miskina li ma nafix. Aħseb bħala kieku tkun oħtok, tifhem? Viżibilment emozjonati jaqaltilna li omma fil-ġranet tal-festi u tal-snin Priscilla tkun imnikta u li hija għadha tħoss it-telfa toħta sal-lum. Madankollu Svetlana rrakkontat li kien hemm episodju partikolari li bih intebħet il-ħajja trid tibqa' għaddejja. Kont qiegħda fil-kċina u ħassejt il xi ħadd jagħmilli hekk, just hekk ġifieri, mhux imiss dari, imma just hekk. Li mhux għax bżajt dak il-ħin, għax jien ma kontx nibża minnha jew imma ixxukkjajt ruħi li qed tgħidli ġifieri Żviet. Ma tistax il-ħajja titkompli qalbi għalikom, ġifieri mhux għax jiena tlaqt inti qed tispiċċaw il-ħajja tiegħek.